Il-ħamis filgħodu l-Ministru Galdes irrifjuta li jirrispondi għad-domandi ta' Net News dan meta kien mistoqsi dwar il-fatt li Edward Zammit Lewis fuq il-medji soċjali stari li kien hemm nies minn ġewwa li ħadmu kontrih sabiex ma jħux il-kariga ta' mħallef fil-Qorti Ewropea. Min ħadem kontrih minn ġewwa fuq hekk qasejtek jien. Ħadd ħallini nitkellem, jew nkella ma wiġbekx. Dan wara li l-mażul ta' Abela m'għaddix mill-grilling li sarlu fi Brussell, daqqa ta' ħarta mhux biss għall-gvern ta' Robert Abela, iżda wkoll għar-reputazzjoni ta' pajjiżna. Il-Ministru rrifjuta wkoll milli jwieġeb lill-ġurnalisti dwar l-iskandlu tal-housing fis-Siġġiewi, dan wara li ma' 70 persuna spiċċaw ingħataw indirizz fuq is-Siġġiewi sabiex ikunu jistgħu jivvutaw għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Bil-Ministru jibqa' jiddefendi dan l-aġir li ġie kkundannat mill-Qorti tal-Maġistrati bħala frodi elettorali f'kawża li fetaħ il-Partit Nazzjonalista. Hawnhekk qed taraw investiment soċjali, investiment korrelatat mas-saħħa li sewa l-miljun il-pajjiż u li minnu gawdiet. Hemm il-kundanna tal-qorti wkoll, Ministru. Permettili s ngħidlek. Pressat mill-ġurnalisti il-Ministru sempliċement sostna li issa xhur wara residenti qegħdin jgħixu hemm dan bla ma tal-ebda spjegazzjoni għaliex inbidlilhom l-indirizz meta l-binja kienet għadha mhix abitabbli. Ma kien hemmx għalik żball jew kontroversja għal xejn li kellek in-nies bl-addresses 70 voti ieħor fil-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi li ma kellux għalfejn jkun hemm. Illum qegħdin jgħixu hawnhekk dawn in-nies kif kont diġà għedt u jien konformi ma' dak li diġà għedt anke f'Mejju li għadda. Bil-Ministru Galdes jispiċċa jitlaq lem u ma jiċħaġ dwar nies fil-Partit Laburista li ħadmu kontra Zammit Lewis. B'sorsi miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista stqarrew ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet li l-falliment ta' Zammit Lewis kien parti minn dan il-pjan maħdum bitzilla sabiex Veronique Dalli, oħt il-Ministru Mirjam Dalli, tiġi nominata ġala darba Zammit Lewis ma jirnexxilux jilħaq bħala mħallef fil-Qorti Ewropea. Huma li minn ġewwa ħadmu kontrih. Ġifieri naħseb jien minn ġewwa mhux il-Partit Nazzjonalista. Matthew Polidano, Net News.